F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fl-Università ta' Malta mill-KSU kif ukoll mill-Assoċjazzjoni Medika tal-Istudenti Maltin, l-MMSA tqajmu diversi aspetti li qed iħassbu lil dawn l-istudenti. Fil-passat l-MMSA u l-KSU talbu biex ikun hemm assigurazzjoni mill-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn kif ukoll mill-Amministrazzjoni tal-Iskola Medika ta' Barts ħalli r-riżorsi fl-Isptar Mater Dei jkunu jistgħu jiġu użati mill-istudenti ta' Barts mingħajr ma jkun hemm detriment għall-istudenti mediċi fl-Università ta' Malta. Madankollu il-Ministeru tas-Saħħa naqas milli jagħti assigurazzjoni fuq dan. Hekk kif l-istudenti ta' Barts mistennija jibdew l-esperjenza ta' tagħlim tagħhom fl-Isptar Mater Dei mis-7 ta' Ottubru li ġej, l-MMSA u l-KSU qed jaraw li jkun hemm tranzazzjoni faċli mingħajr ma jkun hemm impatt fuq l-istudenti mediċi tal-Università ta' Malta. L-MMSA qed tisħaq li r-riżorsi fl-Isptar Mater Dei huma limitati għal numru ta' nies. Għalhekk jekk l-istudenti ta' Barts se jagħmlu użu wkoll minn dawn ir-riżorsi, dan se jsir b'detriment għall-istudenti l-oħra. Għalhekk huma qed jappellaw li għandu jkun hemm aktar investiment fir-riżorsi sabiex finalment ikollna livell ta' saħħa aħjar f'pajjiżna. L-istudenti tal-mediċina minn dejjem kellhom it-tħassib tagħhom dwar dan kollu. L-MMSA kienu jitolbu għal aktar dettalji iżda kienu jingħataw biss tweġibiet folots. Il-President tal-MMSA Omar Kirkop sostna li huwa importanti li ma jibqax ikun hemm aktar nuqqas ta' trasparenza. Aħna nixtiequ li jkun hemm trasparenza li ma ntweritx dawn l-aħħar 5 snin, irridu assikurazzjonijiet bil-miktub u mhux bil-fom li ġa nkisru, u rridu li jkun hemm investiment fir-riżorsi tagħna ħalli jkun hemm biżżejjed għall-istudenti ta' Barts u l-istudenti tal-Università ta' Malta. Min-naħa tiegħu William Farrugia, President tal-KSU, saħaq li l-istudenti għandhom jintwerew rispett. Aħna nelenkaw l-importanza li l-istudent jintwera rispett f'kull ħaġa li ssir f'dan il-pajjiż. Ġifieri ma nistgħux nibqgħu nagħmlu l-affarijiet wara dar in-nies u wara dar l-istudent meta xi ħaġa qed taffettwhom direttament. L-istudent għandu jkun konsultat mill-bidu sal-aħħar u jintwera rispett li jixraqlu. Fid-dawl ta' dan kollu ftit tal-jiem ilu l-MMSA u l-KSU batu ittra lill-Ministru Chris Fearn fejn jitolbu għal tweġibiet u soluzzjonijiet għal din il-kwistjoni, però s'issa din l-ittra għadha ma ġietx imwieġba.